93% tal-poplu Malti u Għawdxi jħaddan il-fidi Kattolika. Minkejja li din għadha waħda b'saħħitha, jidher li kważi 64% tal-pubbliku jattendi għall-quddies. Dan ġie żvelat mill-istħarriġ li sar mill-ġurnal MaltaToday, fejn wera li minkejja li din iċ-ċelebrazzjoni hi waħda obbligatorja. Jidher li ma tantx daqshekk popolari fost iż-żgħażagħ li għandhom bejn 18 u l-35 sena. Dan hekk kif l-istess stħarriġ juri li 54% taż-żgħażagħ ma attendewx għall-quddies li saret il-ġimgħa ta' qabel li seħħ dan l-istħarriġ. L-istess ma jistax jingħata l-għawdex, dan hekk kif 81% tal-Għawdxin jattendu għall-quddies. Minkejja li n-nuqqas fil-attendenza għall-quddies ġiet innotata fil-lokalitajiet kollha madwar Malta, jidher li dan in-nuqqas jispikka l-aktar fin-nofsinhar ta' pajjiżna. Għal kuntlarju ta' dak li kien jiġri fil-passat, illum il-ġurnata jidher li l-qrar naqqas fil-popolarita tiegħu. Mill-Kattoliċi Maltin li jattendu għall-quddies, huma biss 30% li jipprattikaw dan is-sagrament li huwa popolari l-aktar ma' nies li għandhom il fuq minn 65 sena. Dan tal-aħħar lanqas ma jista' jingħata l-għawdex, hekk kif il-Gżira ta' Tliet Għoljiet irreġistrat l-ogħla rata ta' persuni li jiffrekwentaw dan is-sagrament b'totali li laħħaq mal-kważi l-40%. Intant l-istess stħarriġ juri li 91% tal-poplu Malti u Għawdxi għandu fiduċja fil-Papa Franġisku, bi kważi 82% jkunu żgħażagħ u 98% mit-total ikunu laħqu stadju avvanzat f'ħajjithom. Min-naħa l-oħra l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna għandu l-fiduċja ta' 65% tal-poplu Malti, filwaqt li 77% tal-Għawdxin jafdaw fl-Isqof Mario Grek.